Kollox jinsab lest tal-ftuħ tal-lob tal-pajjiżi żgħar 2023 li qegħdin isiru f'pajjiżna wara nuqqas 20 sena. Dan kif l-aħħar darba li Malta ospitat il-lob tal-pajjiżi żgħar kien fl-2003. Madwar 1000 atleta minn 9 pajjiżi se jikkompetu f'10 disċiplini sportivi matul din il-ġimgħa kollha. Malta u Ċipru għandhom l-akbar kontinġent fost id-9 pajjiżi li qegħdin jieħdu sehem f'dawn il-lob, kif Malta se tkun rappreżentata minn 214 l-atleta u 122 uffiċjal, filwaqt li Ċipru se jkollhom 188 atleta u 69 uffiċjal. L-iżgħar kontinġenti huma ta' San Marino b'51 atleta u 42 uffiċjal, filwaqt li Liechtenstein se jkollhom biss 19 l-atleta. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ se ssir aktar tard fit-8:30 tal-lejla fuq il-fosos tal-Furjana bil-parteċipazzjoni ta' artisti differenti. Ċerimonja li mistennija tirrifletti l-ħajja tal-atleti u s-sagrifiċċji li kull atleta jgħaddi minnhom. Fuq il-palk tpoġġew diversi simboli fosthom iċ-ċriki, it-torċa Olimpika u l-pjanta nazzjonali ta' Malta. Widnet il-baħar. Il-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa huma avveniment li jsir kull sentejn u li ilu jiġi organizzat mill-1985. Intant il-ħadd fil-għaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar lil kontinġent Malti u sab il-ħin biex jitkellem mal-atleti u jifhem aħjar il-preparamenti li għaddew minnhom matul dawn l-aħħar xhur. Dan fil-waqt li awguralhom li jiksbu l-aħjar riżultat għal pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Sinjura Anne-Marie Grech kif ukoll mill-kelliem għall-Oppożizzjoni għall-Isport Graham Bencini. Matul din il-ġimgħa fl-4:15 ta' wara l-ofsinhar, Net Television se jkun qed iwassal programm speċjali li jagħti ħarsa lejn il-lob kollu. Filwaqt li kull filgħaxija se tixxandar edizzjoni estiża ta' Net Sports b'intervisti u analiżi kif ukoll l-aħħar aħbarijiet dwar il-lob tal-pajjiżi żgħar.